Il-poplu Malti jaf li pajjiżna għandu tmexxija li tieħu d-deċiżjonijiet meħtieġa biex il-pajjiż jibqa' miexi il qudiem tmexxija li tifhem il-ħtiġijiet tan-nies. Dan intqal mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela waqt intervista fuq l-istazzjonijiet One il-ħadd filgħodu mal-ġurnalista One News Stefan Bajjada. Il-Prim Ministru qal li pajjiżna se jibqa' miexi l qudiem hekk kif il-Gvern qed ikompli jagħti s-serħan il-moħħ lill-familji u lin-negozji filwaqt li jiffaċilita t-tibdil tal-aspirazzjonijiet tan-nies f'realtà. Il-Prim Ministru sostna li jekk pajjiżna jaġixxi bħala poplu wieħed l-isfidi jistgħu jiġu indirizzati. Sfidi se niltaqgħu magħhom dejjem qed ngħixu perjodu li minkejja n-normalità mill-pandemija xorta għandu id-diffikultajiet partikolari tiegħu anke b'dak li qed jiġri barra minn xtutna bil-gwerra. Huwa mument ta' sfidi li mhumiex żgħar, iżda huma sfidi li kollettivament bħala poplu wieħed nistgħu nindirizzawhom u nistgħu nindirizzawhom mod li nibqgħu immexxu lil dan il-pajjiż li tant il-kol kemm aħna inħobbu nibqgħu immexxuhom il-qudiem. Dan nistgħu nagħmluh iżda jekk nibqgħu naħdmu flimkien kollettivament nidentifikaw l-isfidi x'inhuma u nofru s-soluzzjonijiet u rimedji għalihom. Dr. Bela qal l-attitudni ta' Gvern Laburista li qatt ma jemmen li wasal u li dejjem jibqa' impenjat ikompli iwettaq waslet għal riżultati tajbin u biex jinħarġu diversi rapporti pożittivi dwar l-ekonomija tagħna fosthom tal-Kummissjoni Ewropea u tal-Aġenziji tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu Fitch Ratings u Moody's. Mhux hekk kien il-każ fi żmien Gvern Nazzjonalista qabel l-2013 meta kien ħaseb li kien għamel biżżejjed u konsegwentament l-ekonomija staġnat u marret lura. Il-Prim Ministru sostna li l-ekonomija ta' pajjiżna se tkompli tikber u se tisboq il-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-investiment tal-Bank Malti tal-Iżvilupp li tħabbar din il-ġimgħa hekk kif ġew introdotti żewġ skemi ta' 180 miljun euro li se jkunu ta' bażi soda għal bidliet li hemm bżonn isiru fl-ekonomija tagħna. Setturi li jimirħu dwar l-innovazzjoni, setturi fejn qed nitkellmu dwar id-diġitalizzazzjoni ta' pajjiżna, setturi illi jitrattaw dwar id-dekarbonizzazzjoni ta' pajjiżna, setturi illi jiffukaw fuq il-preservazzjoni aħjar tal-ambjent tagħna u hemmhekk fejn dan il-bank għandu din il-funzjoni ewlenija illi ikun ta' katalista biex jgħin lil dan it-tip ta' negozji. Il-mexxej Laburista semma wkoll il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista bit-tema fiduċja f'pajjiżna li tlaqqet il-ġimgħa l-oħra. Dr. Bela saħaq li l-Partit Laburista jibqa' miftuħ għall-idejat ta' kulħadd sabiex pajjiżna jibqa' miexi l qudiem. Qegħdin hemmhekk bħala partit miftuħin biex nisimgħu dawn l-idejat, resqu dawn l-idejat il qudiem, ejja npoġġu madwar mejda, ejja niddiskutuhom lilin mill-polarizzazzjoni politika, mill-partiġaniżmu. Jekk hemm idea tajba, npoġġu madwar mejda, niddiskutuha u nemmen li huwa b'dan il-mod li flimkien nistgħu nfasslu il-ġejjeni aħjar ta' pajjiżna.